Għaddew 4 tiem u sissa l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafam għadu qed ikaxkar saqajh u għadu maħa ebda azzjoni dwar is-sentenza definittiva li ħarġet mill-qorti it-tnejn li għadda dwar id-dil ta' Vitis u Stewart, dil illi sar mill-Gvern u li seraq lil poplu Malti 400 miljun euro. Iżda quddiem din il-kundanna tal-qorti il-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' ċas u mu qed jagħmel xejn. Tant li bħal-Kummissarju Angelo Gafam qed jinħeba wara l-inkjesta maġisterjali li għadha għaddejja dwar dan id-dil skandalus illi sar ma' Vitis u Stewart. Ma jagħmel xi Angelo Gafam, skemm tispiċċa l-inkjesta? Għax da ħarġet sentenza definittiva mill-qorti, ġifieri dak it-tieni sentenza mill-qorti. Roħan ngħidlek xi ħaġa oħra. Hemm inkjesta maġisterjali li Malta kollha tafa barra intom. Meta affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri baqa' jgħid illi għandu fiduċja f'Angelo Gafam. U inti tkellimt ma' Angelo Gafam wara nhar Jien ma nitkellimx dwar investigazzjonijiet differenti forsi mill-mod kif irid jgħidilna li jrid jagħmel. U għandek fiduċja f'Angelo Gafam? Għandi fiduċja. It-tnejn li għadda 8 xhur wara s-sentenza mogħtija mill-imħallef Francesco De Pasquale ġie konfermat mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-Imħallef Giannino Caruana De Maio u Wetni Ellul li l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tawdex għandhom jingħataw lura lin-nies minħabba frodi u nuqqas kbir li jintlaħqu l-miri. Kull ma nbidel mis-sentenza kien biss li l-Gvern weħel parti mill-ispejjeż tal-kawża. Dan għaliex il-Qorti tal-Appell rabtet il-konsorzju privat mal-Gvern, illi jfisser li kienu parti waħda minn dan il-ftehim illi sewa lil poplu Malti wawċi 400 miljun euro. Fis-sentenza intqal kif il-kollużjoni ta' 3 sparijiet saret fi 3 stadji tal-proċess, ċewwe qabel ma ġie firmat il-kuntratt meta kien qed jiġi negozjat kif ukoll meta l-kumpanija Stewart ħadet f'idejha l-isparijiet. Fi kliem sempliċi kien hemm ħadma mal-Gvern tul il-proċess kollu. Issa bl-aktar mod inevitabbli il-poplu qed jappella għal azzjoni immedjata mill-Gvern tal-Labor sabiex ma jibqax ikaxkar saqajh u jintraddu lura bid-dritt il-flus misruqa minn but il-poplu. Dan hekk kif sal-lum il-Prim Ministru Roberta Bela għadu ma fetaħx kawża kontra Vitis u Stewart sabiex pajjiżna jieħu lura dawn il-miljuni.